Onorevoli Prim Ministru, Eccellenza tiegħek Monsignor Paolo Cremona, Signorija tiegħek Silvio Camilleri, Onorevoli Angelo Farrugia, Onorevoli Ministri u Segretarji Parlamentari, Presidenti Emeriti, Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, Eccellenzi, Onorevoli Membri Parlamentari, Mistednin distinti, Maltin u Awċin. Il-ħatra tal-Kap tal-Istat Malti mhix ċelebrazzjoni ta' persuna. Iżdija ċelebrazzjoni tal-poplu Malti u Awċi. Ċelebrazzjoni ta' poplu kbir li jgħix fi stat sovran. Dan huwa l-jum fejn bħala Maltin u Awċin narfu lil xulxin bħala ġens wieħed. Ġens li minkejja li aħna żgħar fin-numru xorta rnexxielna mal-milja ta' snin nikbru, nissaħħu u nkunu kapaċi ngħixu brajna fidejna. U għalhekk li llum qed nersaq qudiemkom b'sens kbir ta' umiltà, b'sens kbir ta' dover, b'sens kbir ta' impenn u brieda qawwija biex flimkien inkomplu dak li nbena minn missirietna. Illum jiena nħossni li żar fostkom. Irrid naħdem magħkom biex inkomplu niżviluppaw u nsaħħu bħala poplu brisqna u brisq uliedna li jridu jiġu warajna. Bħala poplu matul il-milja ta' snin u rejna li aħna kapaċi nqumu għal kull okkażjoni. Il-ħatra tiegħi llum bl-appoġġ u l-approvazzjoni taż-żewġ naħat tal-Kamra tad-Deputati, kif ukoll it-turija ta' rispett u fiduċja li wrewni eluf ta' Maltin u Awċin inqishom bħala sors ta' responsabilità storika li tkompli tħeġġeġ fija l-imħabba lejn pajjiżna li huwa moni b'valuri sodi ta' poplu kbir. Il-poplu tagħna huwa poplu li minn daqsxejn ta' blata kien kapaċi jsawwar nazzjon, stat joħloq il-ġid u jippromovi l-paċi. Għalhekk inqis li t-tisħiħ tal-għaqda ta' bejnietna bħala waħda mill-prijoritajiet li jrid ikollna f'din il-mixja flimkien. Għal dan il-valur tal-għaqda irrid nimpenja ruħi bis-sħiħ. Ninsab konvinta li kif bħala poplu konna kapaċi nuru dan is-sentiment f'diversi okkażjonijiet u b'diversi modi hekk nistgħu nkomplu nwettquh kuljum fl-aħjar interess tagħna iżda l-aktar ta' uliedna. Irridu naħdmu biex impoġġu fuq quddiem il-valur, il-virtù u l-valur tal-imħabba ta' aħwa Maltin u Awċin biex permezz hekk jibqgħu jiddominaw ir-rispett, it-tolleranza u d-dinjità. Jeħtieġ li narfu li ma jimpurtax li jkollna fehmiet differenti. Anzi, dan huwa meħtieġ. Jeħtieġ li narfu wkoll li ma jimpurtax nagħmlu kritika kostruttiva lil xulxin għax dan jgħin fit-tisħiħ tad-demokrazija. Fl-istess ħin, iżda tajjeb li narfu wkoll li huwa meta ninaqdu li nistgħu nifhmu wieħed lil ieħor, li nistgħu ngħadru lil xulxin u nkunu ta' spalla għal xulxin fil-mumenti diffiċli tal-ħajja. Dan hu l-mod kif jissaħħaħ l-istat sovran u t-tessud demokratiku Malti. U meta kull wieħed waħda minna inħossuna ħielsa li nistgħu nipparteċipaw anke meta ma naqblux li nkunu qed inwettqu u nġeddu id-demokrazija fostna. Inkunu qed ngħixu f'pajjiż tas-sew demokratiku meta jirnexxielna narfu nirrispettaw id-diversità ta' bejnietna. Fis-snin li ġejjin jeħtieġ li nkomplu naħdmu bla għeda fuq dan l-aspett. Jeħtieġ li nkomplu nifhmu l-importanza tad-diversità u tal-multikulturaliżmu li jeżisti fostna. Din hija sfida soċjali qawwija u realtà importanti li qed tmissna lkoll. Jeħtieġ li nifhmu u narfu aħjar li l-effett tal-globalizzazzjoni mhuwiex biss wieħed ekonomiku. Anke l-medja soċjali qed tgħin illum u qed iġġib fostna globalizzazzjoni kulturali u moviment qawwi ta' persuni. Ejjew ma nibżgħux minn dan. Ejjew Maltin u Awċin naffrontaw dawn l-isfidi ġodda b'sens kritiku u barfien li dan il-kambjament soċjali joffri opportunitajiet għal daw kollha li jridu tassew jimmobilizzaw ir-riżorsi umani u materjali f'isem il-ġustizzja soċjali. Min-naħa l-oħra huwa importanti li nkomplu nsaħħu l-identità tagħna. Għax wara kollox x'jagħmilna Maltin? Għandna l-lingwa,
il-bandiera, l-innu nazzjonali, il-kultura, it-tradizzjonijiet u l-patrimonju awtentiku li għamilna poplu b'identità unika. Kemm minna iżda qegħdin napprezzaw din l-identità. Għalhekk fil-waqt li fis-snin li ġejjin irridu naħdmu biex inkabru l-għarfien u rispett lejn id-diversità tal-kulturi u tradizzjonijiet, irridu niżguraw ukoll li nibqgħu nsaħħu l-identità nazzjonali tagħna. Dik l-identità li tagħmilna ġens uniku li minkejja ċ-ċokon demografiku tiegħu huwa kbir fis-sem li ta' lill-istorja dinija. Malta Għawdex jinsabu f'salib it-toroq taċ-ċiviltajiet. Għalhekk ejjew naħdmu fuq dan ukoll biex insaħħu r-rwol tagħna ta' pont li jaqqat iċ-ċiviltajiet u l-popli flimkien. Irridu fil-proċess ta' dan kollu naħsbu fil-Maltin u l-Awċin tħutna li huma mxerdin mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Dawk il-Maltin u l-Awċin li għal xi raġuni jew oħra ħallew pajjiżna iżdadhom u jibqgħu ħossuhom Maltin. Irridu nsaħħu l-kuntatt magħhom, irridu nkabru l-għarfien ta' dawn l-uliet ta' dan il-ġens, irridu nuruhom li għalina huma parti minna, irridu nenuhom biex jibqgħu jożżu l-identità Maltija. Nixtieq li anke uliedhom jibqgħu jarfu l-oriġini ta' missiriethom u jibqgħu ħossuhom qribna, għax dan jibqa' pajjiżhom u pajjiżna. Irrid inkun denja tal-fiduċja li llum qed tatuni u għal dan il-għan jien inwedkom li se nibqa' dik il-persuna li dejjem kont, persuna li magħha tista' titkellem u tiftaħ qalbek. Id-diffikultajiet tagħkom huma l-isfidi tiegħi, is-suċċessi tagħkom huma l-ferħ tiegħi. Nixtieq bisħieħ li din il-presidenza tkun waħda li tispira rieda tajba u għarfien għas-solidarjetà ta' bejnietna. Jien impenjata u determinata li nħares bi skruplu l-imparzjalità politika. Ninsab determinata li magħkom il-koll nibqa' nġib il-qudiem dawk id-diffikultajiet u l-isfidi li affettwaw il-ħajja tal-familji u individwi oħra f'pajjiżna. Dan fi sforz biex nassiguraw li jkollna ambjent xieraq u dinjituż għal kull wieħed waħda minna, aħna minn aħna, ġejjin minn fejn ġejjin. B'hekk biss nemmen li jista' jkollna soċjetà u poplu li jkun ferħan għax nassigurawlu l-opportunità li jagħmel ħiltu biex jirnexxi mingħajr xkiel. Fil-waqt li dawk fostna li ma jkunux f'qagħda li waħedhom jieħdu l-opportunitajiet miftuħa, bħala poplu rridu nassiguraw li dawn ikollhom aċċess effettiv. Il-poplu tagħna huwa poplu li jispira l-ġenerożità. Il-ġenerożità tista' tieħu ħafna forom, kemm ta' natura finanzjarja kif ukoll f'dedikazzjoni ta' ħin għas-servizz tal-oħrajn. Hija l-intenzjoni tiegħi li nagħmel minn din il-presidenza opportunità oħra bħal predeċessuri tiegħi biex insaħħu l-volontarjat f'pajjiżna. Il-volontarjat f'pajjiżna diġà huwa pedament qawwi li fuqu hemm mibnija tant ħidmiet soċjali. Nixtieq li nkomplu nsaħħu dawn il-ħidmiet u nikabru l-għarfien tal-importanza li l-volontarjat għandu kemm fis-settur soċjali kif ukoll f'dak ekonomiku. Dan nixtieq li nagħmluh jitfid flimkien, kollaborazzjoni sħiħa u mifruxa mas-setturi kollha f'pajjiżna. F'din il-ħidma jien nara opportunità tad-deb biex inkomplu ninaqdu. Għal dan il-għan nixtieq li ninvolvi lil kulħadd, is-settur soċjali, is-settur tan-negozju u l-kummerċ, l-istituzzjonijiet tal-Istat u l-ħafna Maltin u Għawċin ta' rieda tajba li jridu jikkontribwixxu favur dawn il-kawżi ta' natura soċjali. Ejjew ħalli naħdmu flimkien. Nemmen ukoll fi presidenza li tisma' u tiffaċilita l-vuċi tal-Maltin u l-Għawċin sabiex tassigura li t-tifsira tal-Istat tkun tassew tirrifletti li dan huwa poplu sovran. Din hija presidenza li deħlin fiha funzjonijiet aktar wiesa u ġodda. Hija presidenza li bħala poplu rridu nagħmluha suċċess ħalli l-isfidi soċjali u ekonomiċi, in partikolari dawk li qed iħallu effett u impatt negattiv fuq kulħadd, jiġu indirizzati fuq livell nazzjonali u ma jibqgħux jagħmlu parti mill-lotta politika partiġjana. Nemmen li l-presidenza trid tkun tarka tal-libertà, tad-demokrazija u tad-drittijiet umani. Għalhekk se nkun qed nuża l-enerġija tiegħi sabiex tkompli tkun ikkultivata kultura ta' ġustizzja soċjali mibnija fuq is-sisien tar-rispett u l-inklusività, it-tolleranza u d-diversità, il-koll valuri li għandhom jibqgħu jagħmluna kburin li aħna Maltin u Għawċin.
L-istorja politika ta' pajjiżna hija waħda li jekk xejn uriet li minkejja d-daqsu n-numru bir-rieda u d-determinazzjoni il-poplu jista' jasal jikseb dak li jutiegħu bid-dritt. Huwa ta' onura lija li se nkun fil-Presidenza matul din is-sena meta qed niċċelebraw 4 anniversarji nazzjonali importanti fl-istorja politika ta' pajjiżna. Il-50 sena mill-kisba tal-indipendenza, l-40 sena minn meta Malta saret Repubblika, il-35 sena minn meta ksibna l-ħelsien u l-10 sena minn meta sirna membri tal-Unjoni Ewropea. Kull wieħed minn dawn l-anniversarji jimmarka parti minn proċess importanti fil-ħajja politika tan-nazzjon tagħna. Nazzjon li rnexxielu jasal fejn wasal għax hu bieżel, kuraġġuż u determinat li jirnexxi f'kull ma jagħmel. Dan nafuh lil missirijietna, il-viżjoni u ż-żelu tagħhom għandhom ikunu l-għodda tagħna biex inkomplu mixjin il-qudiem fil-maturità politika bħala poplu tas-sew modern. Għalhekk nixtieq li dil-Presidenza ma tonorax biss il-memorja tal-antenati tagħna u l-kisbiet tagħhom, iżda wkoll biex inżommu din il-memorja aktar ħajja, nixtieq li naħdmu biex nagħtu aktar viżibilità lill-membri anzjani tas-soċjetà tagħna. Dan għaliex tassew nemmen li soċjetà tingħaraf minn oħra bħala waħda b'saħħitha meta din tara fil-valur li toss u tieħu ħsieb l-anzjani tagħha. Matul din il-Presidenza f'Malta se jkunu qed jinżammu numru ta' avvenimenti importanti. Dan hekk kif is-sena d-dieħla Malta se tospita għat-tieni darba il-laqgħa tal-kapijiet tal-Gvern tal-Istati Membri tal-Commonwealth, magħrufa aħjar bħala CHOGM. Fl-2017 Malta se jkollha l-ewwel darba l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fil-waqt li fl-2018 il-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea. Dawn l-avvenimenti fil-waqt li jkomplu juru l-importanza ta' pajjiżna fl-oqsma tal-politika internazzjonali, reġjonali u kulturali huma okkażjoni importanti għalina biex nuru lid-dinja minn aħna. Għalhekk din il-Presidenza se tkun impenjata bis-sħiħ biex tkompli tolli l-profil ta' pajjiżna. Din il-Presidenza se tkun konxja mill-fatt tal-importanza li kull avveniment iħalli legat ta' suċċess. Bekk jinħasat il-frott mhux bis-salina iżda anke għal ta' warajna. Minn barra dan din il-Presidenza se tkun ukoll qed timpenja ruħha fir-riformi kostituzzjonali meħtieġa. Daw il-bidliet kostituzzjonali fil-waqt li huma ta' importanza kbira fil-proċess tal-evoluzzjoni tad-demokrazija tagħna għandhom jassiguraw li jesprimu l-tiġijiet u l-aspirazzjonijiet ta' soċjetà li dejjem qed tevolvi. Din il-ħidma fil-waqt li titlob ħafna għaqal u konsultazzjoni wiesa għandha wkoll tara li tiċċelebra u tonora lill-ewwel arkitetti tal-iżvilupp kostituzzjonali tagħna li bħila u b'dedikazzjoni waslu għall kostituzzjoni kif nafu llum. F'dan il-waqt solenni nixtieq insellmilhom u nagħtihom il-ġieħ mistħoq f'ismi u f'isem il-poplu Malti u għawċi kollu. Jalla dak li nżerra fil-proċess kostituzzjonali tagħna matul is-snin ikompli jispirana fil-ħidma li għandna qudiemna fix-xhur u snin li ġejjin. Jalla nirrealizzaw il-koll li r-rispett tal-opinjonijiet differenti għandha tibqa' sinsla ta' kull inizjattiva li nieħdu biex insaħħu d-demokrazija tagħna. Demokrazija li għandha tassigura li l-persuna umana tkun fiċ-ċentru. Fuq livell internazzjonali, Malta għandha tibqa' żomm ir-rwol ewlieni tagħha ta' pont ta' dialogu li jaqqat il-kontinent Ewropew ma' dak Afrikan. F'dan il-kuntest tibqa' essenzjali l-ħtieġa li l-partijiet kollha involuti fil-proċess ta' paċi jinġiebu eqreb lejn xulxin ħalli l-Mediterran ikun baħar li jippromovi l-paċi u l-ġid. Barra minn hekk, Malti hija membru tal-Unjoni Ewropea u l-ġnus Magħquda fora reġjonali u internazzjonali li fihom irridu nkomplu naħdmu biex nagħtu semna kif dejjem tajna, ħalli ngħinu fl-iżvilupp ta' dinja aktar aħjar milli sibniha. Huwa ta' sodisfazzjon kbir għalija li ninnota li anke fil-qasam bilaterali Malta għandha relazzjoni eċċellenti ma' kbir ta' pajjiżi oħra madwar id-dinja. Din hija ħidma li pajjiżna jeħtieġ li jkompli jsostni. L-importanza ġeostrateġika ta' pajjiżna f'nofs il-Mediterran tkompli tikseb aktar rilevanza fid-dawl tal-influss kbir ta' immigranti li qed jaslu fi xtutna.
fil-waqt li rridu nibqgħu konxi l-ħin kollu mill-element umanitarju marbut ma' dawn il-wasliet u l-bżonn li nagħtu lil dawn il-persuni l-assistenza umanitarja kollha li tixirqilhom mill-banda l-oħra d-daqs u d-densità tal-popolazzjoni ta' pajjiżna tagħmilha impossibbli li nagħtu l-aħjar li nixtiequ lil dawn ħutna li qed ifittxu l-kenn mill-konflitti, mill-gwerer u jfittxu wkoll l-aspirazzjonijiet għal ħajja aħjar. Għalhekk dan il-fatt jirrendi lil pajjiżna dipendenti fuq l-għajnuna ta' pajjiżi oħra u l-Unjoni Ewropea. Malta għandha l-appoġġ tal-pajjiżi ġirien kif ukoll ta' qdiet mhux governattivi internazzjonali u l-ġnus Magħquda li fil-waqt jissimpatizzaw mal-esperjenzi ta' pajjiżna u qed jarfu li Malta għandha każ speċjali jesiġu li jkun hemm soluzzjoni dejjema biex titwaqqaf din it-traċedja umana. Rrid nagħmel appell lill-komunità internazzjonali biex tqis bid-dmir li tgħin lil pajjiżi bħal Malta jaqsmu responsabiltajiet ta' dan il-fenomenu uman. Din il-Presidenza hija kkonċernata b'dan kollu u għalhekk nemmen li rridu nkomplu naħdmu biex jinstabu soluzzjonijiet fit-tul ħalli nkunu katalisti fil-proċess li nkissru anke ċriki ta' kriminalità u traffikar internazzjonali li qed jagħmlu ħerba minn eluf ta' ħajjiet. Fl-istess waqt, hekk kif l-instabilità politika tkompli għaddejja fil-pajjiż ġar tagħna l-Libja u l-gwerra fis-Sirja, nappella lil korp diplomatiku preżenti biex insaħħu l-ħidma tagħna permezz sarfin akbar tal-problemi u ta' dialogu effettiv li jwassal għal soluzzjonijiet konkreti. Nemmen bis-sħiħ li dialogu jibqa' strument effettiv li jista' jġib il-popli flimkien. Nisqar li huwa ta' niket kbira lija li r-reġjun tagħna li huwa l-benniena taċ-ċiviltà għadu ma jistax jistabbilixxi koeżistenza paċifika. Koeżistenza li tista' tilħaq il-milja tagħha jekk ikun hemm marfin u rispett lejn id-diversi kulturi u popli, l-opinjonijiet u twemmin differenti kif ukoll lingwi u tradizzjonijiet multietniċi. Inqis lilna bħala poplu fortunat għaliex fil-każ tagħna teżisti koeżistenza u solidarjetà qawwija bejn il-familji tagħna. Aħna poplu fortunat meta missirijietna għarfu l-ħtieġa li jżommu flimkien u jiżviluppaw ir-rieda bla biża' li jiskopru opportunitajiet ġodda li jagħmlu lilhom u jagħmlu lilna iżjed b'saħħitna f'dak kollu li nitlu għalih. Għalhekk nixtieq nieħu din l-okkażjoni ta' ċelebrazzjoni tal-Istat Malti biex nagħmel kuraġġ u nħeġġeġ lit-tfal u liż-żgħażagħ tagħna biex jagħmlu ħilithom bl-istess kuraġġ u rieda li missirijietna ħadmu bih. Bħala omm li nifhem mill-qrib id-diffikultajiet li ħabtu wiċċhom magħhom il-ġenituri fl-istadji differenti ta' trobbija, nixtieq nieħu din l-opportunità mill-ewwel biex nistidinhom biex flimkien nagħmlu pass il quddiem u nagħtu lit-tfal u żgħażagħ tagħna vuċi aktar b'saħħitha u spazju biżżejjed biex jgħidulna huma l-aspirazzjonijiet tagħhom. Ejjew, ġenituri Maltin u Għawċin, naħdmu biex inkomplu niżviluppaw l-ambjent adattat f'pajjiżna fejn uliedna li huma l-preżent u l-futur tagħna ikunu jistgħu jilħqu il-potenzjal sieħ tagħhom. Dan nistgħu nagħmluh permezz tal-ħarsien tal-ambjent, l-edukazzjoni, s-saħħa, l-isport u l-kultura u xejn inqas il-patrimonju storiku u naturali. Illum nerġa' ntenni li nħossni tassew li qudiemkom, konxja li bħala kap tal-Istat jien nirrappreżenta lil kull wieħed waħda minnkom, konxja li għandi r-responsabilità li nressaq il quddiem il-ħolm u l-aspettattivi tagħkom, ix-xewqat u l-kisbiet kollha tagħkom. Irrid inkun denja ta' dan il-pajjiż hekk sabiħ li ħaddam patrimonju daqstantani u uniku. Irrid inkun denja qudiemkom billi nservi ta' katalista biex ninaqdu għax inkunu għarafna u ħassejna l-bżonnijiet ta' xulxin u l-aspirazzjonijiet ta' xulxin. F'mument bħal dan ma nistax ma nsellimx mill-qalb lill-presidenti kollha ta' qabli li baqalu bħila irnexxielhom jollu d-dinjità tal-Istat Malti permezz tal-impenn uffiċjali kif ukoll soċjali tagħhom fl-aħjar interess ta' ġensna. Pidmieti, irrid inkun denja wkoll ta' dan il-legat li ħallew b'tama li jkompli jmexxini fis-snin li ġejjin. Imħeġġa mill-appoġġ ma jaqta' xejn u mill-imħabba tal-poplu li għalih u miegħu jien kommessa li nkompli nservi. Igwidata mill-valuri li jaġruni fihom il-ġenituri tiegħi, nitlob lil Alla jgħinni biex flimkien ma' żewġi u binti inkun ta' servizz denju lil pajjiżi f'kull ma nagħmel. Fl-aħħar nett irrid nisqar qudiemkom li jien determinata li dak kollu li se nkun qed inwettaq se jkun espressjoni profonda tal-imħabba kbira li għandi għal pajjiżi u għal poplu Malti u Għawċi kollu kemm hu. Hekk Alla jgħinni.